x'namel bihom tneġġew hija dik il-mistoqsija. L-ewwel xewqa l-ugwaljanza hemm tispiċċa l-injoranza. Opportunità indaqs ikonna inqas li tuqas. L-egoizmu inneħu ħadd ma jiqbal badi l-ġuħ. Intajru l-preferenzi u jisparixxu l-inġustizzi. Immaġinaw kemm id-dinja tkun aħjar. Tliet xewqat li bidlu d-dinja trid tiksib biex tużhom sew. Mhux palazzi jew rikkezzi u nibda ħwejjeġ materjali. Kieku tajjeb kieku nista' nagħmel xogħol di realtà. Naf li forsi ftit diffiċli imma żgur mhux impossibbli. Immaġinaw kemm id-dinja tkun aħjar. Min jaf kieku faqa' subajja u xewq oħra tieħu l-ħajja. Dik pjaneta tkun mimlija b'paċi dinjija. Tliet xewqat li bidlu d-dinja trid tiksib biex tużhom sew. Mhux palazzi jew rikkezzi u nibda ħwejjeġ materjali. Kieku tajjeb kieku nista' nagħmel xogħol di realtà. Naf li forsi ftit diffiċli imma żgur mhux impossibbli. Immaġinaw kemm id-dinja tkun aħjar. Xewqa waħda biss fadal nagħmel. Sibt fil-libertà l-ugwaljanza u l-paċi tiġi faċli. Tliet xewqat li bidlu d-dinja trid tiksib biex tużhom sew. Mhux palazzi jew rikkezzi u l-ebda ħwejjeġ materjali. Kieku tajjeb kieku nista' nagħmel xogħol di realtà. Naf li forsi ftit diffiċli